Il-lejl it-tajjeb biftijaj mill-anisti u anka mhumiex ovvjament illum bid-daħħa bil-forsa xwara 16 sena nirritornaw mal-aħħar erba' tal-UEFA Champions League, mal-aqwa erba' fl-Ewropa. Xi ħaġa li llum ngħidha u ngħid bis-serjetà. Naħseb li kieku xi ħadd fil-bidu tal-istaġun li dis-sena taslu semi-final ta' Champions League naħseb kont ngħidlu eħe. Inti bis-serjetà jew taf x'intejt, però Ekku, dan it-tim ma nafx jiena ibelħuni, onestament, il-lob kbir li nagħmlu fiċ-Champions League, orajt, mhix fil-lig maħniex nilagħbu ħażin. Għax ma nistax ngħid nilagħbu ħażin, però id-determinazzjoni li juri dan it-tim fiċ-Champions League hija xi ħaġa ta' barra mid-dinja. Eżempju, kif naqbad ngħid? Mela bdiet il-logħba Napoli qabdu jattakkaw, mina baqgħu kalmi. Kalmi ma ntilfux, veru tgħid li ma kieku qlajtu l-gow kienet tkun storja oħra mid-darba werf. Però bqajna kalmi, sibna l-opportunità, tallajna ballum, bum, penalty. Għal-bidu x'insaffar il-penalty nammetti li kienet penalty. Mbagħad x'inġab il-fawla orajt. Penalty. Taħġiru u xħaġa ġofija għalet daħi falliħ qabel ma taħu fil-fat laqgħu. U jien dak il-ħin ħana ammetti, mhix għalejna dil-logħba. La fallejna l-penalty l-uniku okkażjoni li kellna, mhix għalejna l-logħba. Imbagħad fallejna ċansi ta' ġiru, u mbagħad l-iżbal ta' Ndombele, ballun li jieħdu lejhaw, jiġri għandemonjata, alla faċċa ta' min jgħid li lejhaw tajjeb biss għas-Serie A. Jaqbad pejjeb 3 plejers literalment, Ndombele stess, Di Lorenzo u Rachmani, ma nix qed nitkellmu jew Rahmani insomma jgħidlu kif trid, ma nix qed nitkellmu żewġ plejers, żewġ difensuri kif ġipu laħaq, nitkellmu fuq il-captain u difensur titolarissimu li ma Spalletti sar u qed mill-aqwa difensuri ċentrali li hemm fis-Serja. Dan literalment għamel bihom li ried għamel. Mbagħad qassam il-ġiru u ġiru ovvjament blasta vojta kull ma rid jagħmel jiddepożitaħ fix-xibka. Hemmhekk bad nemmen hemmhekk qed naħseb li kellha żball fuq ix-xorti fil-partita x'naħseb li aħna nagħmluha. Spiċċatek l-ewwel taqsima, bdiet it-tieni taqsima, ovvjament in-Napoli reġgħu kellhom iċ-ċansijiet tagħhom, niftakar bħalissa okkażjoni ta' Kvaratskhelia fil-bidu tat-tieni taqsima, illi qabes lil Calabria niku darba fil-partita, ġie quddiem il-goaler ix-xuttja jiena sibtu ġewwa, però x-xuttja għoli, żball hemmhekk. Mbagħad inqala dak il-penalty fit-80 minuta, cross ta' Di Lorenzo, Tomori missu bidu, penalty. Jiena li hemm Marċinjak. Ir-referi tal-lum kien referi perfett. Għal min qed jipprotesta u jgħid għax in-Napoli kellhom penalty. Lejawħa il-ballun, iċċekjaw u tarawħ. Il-VAR iċċekjatu balluna. Issa, mistu siqu wara jista' jkun. Però l-ewwel maħa kienet ngħidha bit-Taljan palla pjena. Għax il-ballun totalmeta. Dik biex nagħmilha ċara. Sewwa. Dan il-video ovvjament intom qed tarawh l-erba' jiena qed niġbdu tlieta, insomma tlieta. Kważi l-erba' nofs il-lejn għasin kwart bħalissa ġveri tista' tajt kważi l-erba. U tafu wkoll kontra min ġejna semi-final. Jiena kif nixbedda l-video għadni ma nafx. Naħseb li l-Inter, għax ovvjament rebħu 2 b'xejn ġo l-Portugallo jibdew b'vantaġġ tajjeb, però ma nafx ġara il-lejla f'San Siro. Ħanajt il-lejla x'intom ovvjament huwa l-lejla likom, il-lejla f'San Siro fejn Inter u Benfica ma nafx ġara għax il-video qed niġbdu ovvjament qabel. Jiddispjaċini li rajna dak il-gol ta' Osimhen fil-94 minuta, jiddispjaċini għax konna nżommu il-rekord ta' 6 lobbiet infila ma naqalawx gol, clean sheet dejjem sabiħa, però m'hemmx tagħmel.
Il-go kien influenti għal-riżultat. Naħseb li r-riżultat għawed buja huwa riżultat ġust. Għax fil-verità il-lob Napoli kellhom iktar okkażjonijiet minn Milan sewwa. Però jekk inti tara l-okkażjonijiet tal-Milan kienu okkażjonijiet tajbin ukoll. F'tini taqsima il-Milan naqsu milli attakka ovvjament u hemm xejn minn fuq u hemm xejn fil-logħba ta' qabel. Iridu jaqalaw żewġ gows iktar ħadoħseb id-difiża. Kien hemm kontrattakki li setgħu waslu ħaġa, però ma waslux. Minna tan-Napoli fit-tieni taqsima ta' ix-xut ta' Kvaratskhelia li semmejt qabel u il-gol ta' Osimhen u l-penalty fallut ma jidillix li kien hemm iktar okkażjonijiet denji. Kellhom mhux huma dejjem tilgħin, però mhux okkażjonijiet ta' gol biex ngħidu hekk. Nemma r-riżultat huwa ġust, sabiħ ħafna l-fatt li terġa' tara l-Milan fl-aqwa erba' tal-Ewropa u kontra min? Biex insemmi statistika, nerġa' ngħid jien għandni ma nafx ma' min ħanilagħbu f'semifinali. Però biex insemmi statistika, fl-2003 semifinali ma' l-Inter ta' Champions League għaddejna aħna. Fl-istess sena final kontra l-Juventus, irbaħni aħna. Fl-2005 kwarti tal-finali kontra l-Inter għaddejna aħna. Fl-2023 kontra l-Napoli kwarti tal-finali għaddejna aħna. Semifinali ma' l-Inter? Musa ngħid xejn. Però nitkellmu meta tgħaddi. Jiena ħanala hawnhekk ħbib tiegħi, grazzi tal-li rajtu dan il-video. Issa nħallikom mal-editur, ftit riklami ovvjament qabel, u mbagħad wara għandna l-editur li se jidħol eżatt wara Inter Benfica. Bid-daħqa jew bid-dwejjaq. Ma nafx, intom tafu, ma jiena għadni Lejli tajjeb tiegħi u dejjem Forza Milan. Ciao ciao. Għall-pjazza, il-ħanut il-ġdid fil-pjazza ta' Birżebbuġa fejn għandu tista' ssib ikel tajjeb bi prezzijiet raġonevoli. Inservu diversi tipi ta' pizza, burgers, insalata, ħut u għaġin, fil-waqt li għandna wkoll menu speċjali għat-tfal. Naċċettaw ukoll bookings għal birthdays u it-tliet mal-ħbieb. Għal iżjed informazzjoni, żuru l-paġni tagħna fuq il-medja soċjali. Mill-bqija, narawkom għall-pjazza. Mela, Inter 3, Benfica 3. Qabel xejn, anki għax naf li qiegħed isegwina, proset ending ta' klassi min-naħa tat-tomba, hemm is-saħbib tiegħi. Ġiet dik il-logħba illi la jien u laqqas int maridna għalissa jkollna niltaqgħu kontra xulxin fis-semifinali. Biss ħan nitkellem naqra fuq il-logħba tal-lum. Ovvjament issa qegħdin fuq xandira diretta. Labda tajjeb għal ħafna mill-logħba,
hija ħasra li fl-aħħar leħquna l-Benfica, imma jien ma nistax nifhem għalfejn. L-Inter illi naraw bħallum ma narawx fil-kampjonat. Forse għax il-motivazzjonijiet ma jkunux hemm, għax illum pereżempju rajna Barella għamel gowl sabiħ. Lautaro li fl-aħħar reġa' skurja, Correa sar miraklu minn Alla. Skurja insejt l-aħħar naħseb l-Arġentina kienu għadhom mhux champions tad-dinja meta skurja. U nara ġab ġus tajbin. Id-difiża ma tantx kienet attenta illum, għat nara fatta l-kummentat ċomba, grazzi ħafna. Qed jgħidilna grazzi ħafna. Issa mbagħad irridu nitkellmu ftit però. Jiena wint, ma sadika nitkellmu naqra ofer fuq kif sentellaw l-affarijiet u iżjed. Jiġifieri mill-bqija l-Inter illum għamlet l-istorja għaliex bid-difetti li għandna, bil-problemi finanzjarji li għandna u bil-irwifem kollha li hemm madwar l-ambjent, irnexxielna nagħmlu dak illi ħadd ma basar li niġu mal-ewwel erba' tal-Ewropa. Which already is an achievement per se. Naqbel ħafna ma qed jgħid Glenn Caruana li kif qal lil dawk li kellhom is-safra morna l-baħar, tista' Glenn imma li jinqala huma, ma kontx ninqala jien, żgur mhux forsi. Ridna nippreservawhom anke meta tqis il-karatura ta' semifinali li għandna. Ew, ifhem, jiena li qed nistenna drollu. Għalkemm imbagħad kif tara 3-1 tgħid se tikseb rebħa importanti, imma ma nixtieqx ingerger ħafna llum. Wieħed jittama li fil-kampjonat forsi jsibu l-motivazzjonijiet li mhux qed isibu fl-Ewropa. Jiġifieri, għaliex mill-bqija ħanitkellem għalija mhux li għandha ħafna x'ingur milli rajna illum. Issa, semifinali Inter Milan wara 20 sena nerġa' ntenni is-semifinali li ma rridx għal ħafna raġunijiet. Imma issa li qegħdin hawn obbligati li nilagħbuha, obbligati li ma nixtieqx nitkellem iżjed, ħa ngħid hekk. Però l-ewwel ħsieb li tiġi fuq rasi naħseb li huwa li 50-50 qiegħda l-affari. Issa jibdew huma home u aħna fit-tieni leg nkunu home aħna 9-10 ta' Mejju u 16-17 ta' Mejju. Jiena mill-bqija ħanissakkar bħas-soltu nuża no comment u bħalma dejjem ngħid f'dawn il-videos ta' Champions League nisperaw fil-provvidenza tal-Bambina u tar-Redentor tal-Isla. Jiena issa ħanqaf hawnhekk, qabel xejn grazzi kbira tmur l-isponsors tagħna illi huma The Barber Room, Your Beauty Essence u għall-pjazza. Nfakkarkom ukoll dan il-programm minn hawn ftit ieħor ser ikun ukoll qiegħed live fuq il-YouTube channel tagħna. Għaldaqstant tinsewx tidħlu hemmhekk ukoll tagħmlu subscribe ħalli ma ninsewx inkabru il-familja tagħna fuq YouTube. Għada sa fl-aħħar jirritorna l-programm botta u risposta fejn matulu ser nitkellmu fuq il-UEFA Champions League. Klomba jekk għadek qed forsi qed tarana ma nafx għadha tridx tidħol fil-programm f'għandi slot vojta, jekk fil-każ kellimni. Mill-bqija nara ħajkun hemm żgur rappreżentanti mill-klabb tal-Manchester City u minn ta' Real Madrid. Voldri se nkunu nitkellmu wkoll magħhom fuq il-logħbiet li kellhom, fuq il-konfront li se jkollhom huma fis-semifinali.
Serħu raskom lid-derbi ħanipruvaw nikkaverjaw ukoll bl-aħjar mod possibbli għandi xi idejat ukoll, issa mbagħad nitkellmu naqra sew bħala tim u kif ukoll mal-YouTuber mill-Insta tagħna. Jiena issa ħanqaf hawnhekk, forsi mmur norqod, il-lejl tajjeb il kulħadd, Forza Inter għada fid-disa botta u risposta flimkien miegħi. Mill-bqija il-lejl tajjeb u ħudu ħsieb.